Ir-ruħ soċjali tal-Gvern toħroġ tassew f'dan il-budget għall-2021 b'għajnuna kbira li se tkun qed tingħata lill-anzjani. Il-pensjonanti se jgawdu mis-sitt żieda konsekuttiva li se jkun qed jagħti Gvern Laburista. Il-pensjonanti se jgawdu minn €5 fil-ġimgħa inkluż il-kumpens għall-għoli tal-ħajja. Dan ifisser li ma' 93,000 pensjonant se jgawdu minn żieda oħra ta' €260 fis-sena. B'din il-miżura mhumiex biss dawk li jirċievu l-pensjoni tal-irtirar li se jgawdu, iżda anke dawk li jirċievu l-pensjoni tar-romol u tal-invalidità fost oħrajn. Il-Gvern ħaseb jolli l-massimu ta' dħul minn pensjonijiet li mhux se jkun intaxxat biex iż-żidiet li se jingħataw ikunu ħielsa mit-taxxa. F'dan il-budget se jkun hemm aktar titjib fl-inċentivi fiskali għal pensjonijiet privati, anke b'eżenzjoni ta' taxxa fuq investiment finanzjarju annwali titla' għal €3,000 fis-sena. Fil-budget għal din is-sena, il-Gvern kien ħabbar l-użu ta' trasport pubbliku b'xejn għall-anzjani li għoddu 75 sena jew aktar. Mis-sena d-dieħla din se titwessa u se jgawdu mill-miżura dawk l-anzjani li jgħoddu minn 70 sena l fuq. B'hekk se jgawdu ma' 19,000 anzjan. Lotja ta' €300 għall-anzjani minn 75 sena li jibqgħu jgħixu fil-komunità se tibqa'. B'din lotja titla' €350 għall-anzjani li jgħoddu 80 sena jew aktar. Il-Gvern se jżid ukoll ir-rata tal-carer fid-dar biex jieħu ħsieb anzjan. Is-sussidju annwali għal dawk li jimpjegaw persuna full-time jew part-time biex tieħu ħsiebhom f'darhom se titla' bi ftit aktar minn €700. Il-Gvern se jwessa wkoll il-kriterji ta' eligibilità għal benefiċċji tal-carer biex aktar persuni jieħdu ħsieb qrabathom. Dan f'kuntest li mindu l-Gvern kien daħħal din l-iskema, in-numru ta' persuni li jieħdu ħsieb lil qrabathom fl-istess residenza tela l madwar 1,500 persuna. Id-dħul tal-anzjani se jkompli jitjieb ukoll billi għal sena oħra il-Gvern se jerġa' joħroġ il-bonds ta' 62+ b'6,000 anzjana se jkunu eligibbli. Il-persuni b'diżabilità mhux se jkunu minsija lanqas f'dan il-budget. Wara li l-Gvern kien wassal għajnuna miżjuda għal dawk b'diżabilità severa fil-livell tal-paga minima nazzjonali, issa se jitwessaw il-parametri għal kundizzjonijiet ta' diżabilità intellettwali sabiex aktar persuni jkunu jistgħu jgawdu minn din l-għajnuna.